Fis-7 ta' Marzu ta' 5 snin ilu lejlet l-aħħar elezzjoni ġenerali u fil-jum tas-silenzju, il-management tal-PBS kien approva pagament ta' 1200 euro għas-segretarja tal-kap eżekuttiv u għas-segretarja tal-chairman. Għal-General Workers Union loti ta' daw il-flus bħala bonus il dawn iż-żewġ impjegati seta' jippreġudika r-relattività bil-gradi u l-iskali tal-pagi tal-ħaddiema fil-kumpanija. Il-General Workers Union kienet oġġezzjonata għad-deċiżjoni tal-management tal-PBS li minaħa tagħha kienet ippruvat tirranġa dak l billi titlob lura ħlas illi kien ingħata b'mod arbitrarju. Madankollu l-General Workers Union kienet sostniet illi dalla ġirki wieħed illegali u ma kellhomx iħallsu għalih il-ħaddiema. Il-Union talbet li bħala rimedju l-istess ammont moti kellu jingħata lil kull impjegat. Skont il-General Workers Union kienet inħolqot diskriminazzjoni bejn dawk li jagħmlu xogħol żejjed u ġew kumpensati u dawk li jagħmlu xogħol żejjed u li iżda ma ħadu lura l-ebda kumpens. Fid-deċiżjoni tiegħu t-Tribunal Industrijali ċensura l-Bord tal-PBS ta' dak iż-żmien li kien responsabbli għal din id-deċiżjoni żbaljata li waslet biex inkiser il-ftehim kollettiv. Il-Tribunal Industrijali widbet bil-qawwi lill-PBS biex inċidenti bħal dan ma jerġgħux jirrepetu ruhom.